Il-ħadd filgħodu il-Partit Laburista organizza attività ta' satejn, attività li fiha il-Labor tkellem dwar is-settur tas-saħħa. Satejn li minkejja li l-maġġor parti tagħhom kienu dwar is-settur tas-saħħa f'pajjiżna, fl-ebda ħin ma semmiet is-sitwazzjoni tal-bejgħ tal-isptarijiet lil Vitals u Stewart Healthcare. Dan id-deal li għamel il-Labor, apparti li qed jiswa lill-poplu Malti miljuni fis-sena mingħajr l-ebda investiment lura minn Vitals u Stewart fl-isptarijiet tagħna, se jiswa lil Maltin u Lawċin 100 miljun euro jekk jiġi terminat. Dan wara ftejjim minn wara dar kulħadd li l-Partit Laburista fil-Gvern għamel ma' Vitals u Stewart, anke jekk dawn tal-aħħar ma taw xejn lura għal flejjes li tħallsu. Iżda wara satejn attività dwar is-saħħa u evidenti li l-Labor għadu ma ħareġx b'soluzzjoni. Kif kien evidenti wkoll li għal xi raġuni kull kelliem f'din l-attività, inkluż id-deputati mexxejja tal-Labor, ħarbu għal kollox milli jsemmu dan id-deal qed jiswina 20 ta' miljuni fis-sena. L-attività tal-ħadd li għalija l-Prim Ministru Robert Abela ma attendix ingħalqet b'diskors tad-deputat mexxej Daniel Mikallef. Tipprova ma tgħid xejn kultant imma l-istonku ma jtikx. Nirċievi link tal-aħbarijiet badili xi ħadd tas-sit ta' Net News u t-titlu jkun Robert Abela jkompli jikkopja l-proposti tal-PN. Il-verità hi li, fil-fatt, waqt diskors li għamel Fawdex, il-Prim Ministru nfex flitanija ta' ftaħir li se jkun hu li għamel l-Airlink bejn Malta u Għawdex xahar wara il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li fost l-oħrajn minn barra l-Airlink ippropona li jitkabbar il-port tal-Imġar u żewġ vapuri ġodda. Al kontrarju tal-Partit Nazzjonalista li ħass li għandu jsir titjib fil-qasam tas-saħħa, fosthom li Lawċin jerġgħu jieħdu s-servizz tas-saħħa f'idejhom kif ukoll Sptar Ġenerali ġdid modern u attrezzat. Waqt id-diskors tiegħu il-Prim Ministru ħass li m'għandux jagħti importanza lil dan is-settur u ma semma xejn dwar dan. Stan it-tant, minkejja li d-deputat mexxej tal-Labor saħaq li l-partit qed jindirizza l-problemi tan-nies, imkien ma semma kif se tkun indirizzata l-karba tal-poplu Malti dwar l-għoli tal-ħajja. Dan meta aktar kmieni din il-ġimgħa ċifri pubblikati mill-Gvern stess juri l-ħajja komplet tola meta mqabbel mal-Ulju.